Steward sa fenna fien informat li dal-għodu stess ħarġu stqarrija fejn qegħdin jiġħdu din l-istorja. Jien għadni kif żorthom ftit tal-ġimgħat ilu f'Boston, Chris kien mar qabli hemm impenn sħiħ from the highest levels, l-ammont ta' fondi li qed jonfqu f'Malta huwa konsiderevoli, hemm impenn sħiħ dal-għodu stess ikkonfermawna l-impenn totali tagħhom u li m'hemm ngħid jien b'mod tajjeb ħafna m'hemm xejn veru fir-rapport spekulattiv li kien hemm. Steward Health Care issa ilhom Malta forsi 7 minn xhur b'mod uffiċjali u jidher li l-investiment qiegħed jidher sew, ġifieri għan l-iskola tal-anatomija hija lesta bħala binja, investiment ta' 2.2 miljun. Ħankun qed niftuħha fil-ġranet li ġejjin. U wkoll hemm investiment ta' 22 miljun li għaddej ġmieru sew li huwa l-bini ta' Barts, hemmhekk waslu fit-tielet solar, saqfu t-tielet solar, ġifieri min imur għawdex jista' jara bajneh il-progress li għaddej. Meta komponijiet investi 25 miljun f'temp ta' ftit xhur, naħseb hija risposta għal min qed jipprova jgħid li hemm xi slowdown jew xi ħaġa.